il-figura finali li ħanalqu biha il-lejla grazzi lilkom. Illum ġbarna is-somma ta' Mela, il-mikrofon. Is-somma ta' 224,495 euro. Grazzi, kbira ħafna, grazzi. F'maratona ta' 12 sija Caritas Malta ġabret is-somma ta' 224,495 euro. Fajnuna għal dawk il-persuni fil-bżonn, speċjalment dawk li qed isegwu programm biex joħorġu mill-vizzji. Jimpurtani kien it-titlu ta' din il-maratona li xandret fuq l-istazzjonijiet tat-televiżjoni lokali illi bdiet fl-10 ta' filgħodu tas-Sibt u baqgħet sejra sal-10 ta' filgħaxija, fejn matula twaslu stejjer ta' suċċess ta' persuni li resqu għall-għajnuna għad diversi servizzi li toffri din l-organizzazzjoni. Fost dawn l-istejjer spikkaw ir-rakkonti ta' familji li reġgħu kisbu lil uliedhom wara li għaddew mill-ġerħa ta' droga u li permezz ta' programmi residenzjali ta' riabilitazzjoni kisbu d-dinjità tagħhom lura. Diversi persuni li tkellmu waqt din il-maratona għaddew minn stejjer taqsim il-qalb hekk kif ġarbu telfa ta' eżis tagħhom fil-waqt li oħrajn jinsabu għaddejjin minn problemi emozjonali u psikoloġiċi li sabu faraġ u sapport minn terapisti u professjonisti ta' Caritas. Min barra l-appelli għall-għajnuna finanzjarja biex din l-organizzazzjoni tkompli tevolvi fis-servizzi tagħha, Caritas Malta kompli tħeġġeġ lil min għandu bżonn l-għajnuna biex jitlob għalija. Propju inħares propju hawnhekk lejn in-naħa tat-telefons fejn naraw propju persuni li għaddew mid-diffikultà ta' droga u il-messaġġ tagħna llum f'din it-12 sija illi jiena għaddejjin tibdiex tieħu droga u jekk inti bdejta fittex il-Caritas. Għandna problema kbira ta' droga. Illum id-droga m'għadhomx biss forsi tgħid iż-żgħażagħ, illum miż-żgħar għall-kbar. Desiree Grek, Net News.